Intom tafu x'hemm bżonn isir aħjar. Sa mill-ewwel sekondi tad-diskors politiku tiegħu il-kap nazzjonalista Bernard Grech beda b'ħanġra daqsix jattakka l-budget u jgħid li Malta u Għawdex tridu fil-gvern. Malta u Għawdex trid terġa' tara lil Partit Nazzjonalista fil-gvern. Il-kap nazzjonalista nfex jattakka l-miżuri tal-budget u magħhom jattakka lill-Partit Laburista u lill-Prim Ministru. Arja sħuna ngħidilha jien, arja li ma tfisser xejn. Jibqa' ibiħinna l-arja u ħanibqgħu nixtru l-arja. Dan il-partit huwa partit tal-arja. Partit li ma jtik xejn. F'ripetizzjoni kontinwa tad-diskorsi tiegħu fl-aħħar jiem huwa reġa' qal li l-gvern qed jonfoq u jberbaq il-flus. Qiegħed jonfoq u jberbaq il-flus. Ma naqsux ukoll argumenti negattivi u l-isteriżmu. Taparsi. Gvern tat-taparsi. Prim Ministru tat-taparsi. Fin-naxxar Bernard Grech għalhekk ukoll fuq il-Prim Ministru. Isu dak il-ġuvni li jixtieq jabbit fajla. Dwar il-budget tal-2022, Bernard Grech tenna li l-gvern qed jaħsad il-frott tal-ħidma ta' amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Għadhom jaqtaw il-frott minn fuq is-siġar li ħawilna aħna 10, 15, 20, 30 sena ilu. U wara li beda b'ħafna jgħat, spiċċa kif beda. Aħna ser inkunu il-gvern ta' għada.